Il-kampanja elettorali in-nies jagħmluha u hija tan-nies. Fil-fatt il-manifest elettorali tagħna għamluh in-nies. Sostnit dan mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela waqt intervista fuq il-programm Espresso fejn enfasizzat l-importanza tal-kuntatt man-nies f'din il-kampanja elettorali dan anke sabiex titwettaq politika tan-nies u għan-nies. L-eżerċizzju li niltaqgħu man-nies sewa ħafna biex tnibtu dawk il-mittidea li mbagħad ġew konvertiti f'proposta li hemm fil-manifest li huma indirizzati biex jolqtu dak li qalulna n-nies. Pereżempju ħafna nies kienu jgħidulna isma' aħna orrajt għandna x-xogħol, għandna aktar flus fil-but, imma rridu kwalità ta' ħajja aħjar għaliex inti mhux billi jkollok il-flus fil-but. Il-flus fil-but inti trid tigawdihom. U allura kien hemm għalilna isma' Malta hija nieqsa minn spazji ħodor. Fuq wan Dr. Bela tenniet li dan il-messaġġ pruna l-proposta ewlenija tal-Partit Laburista dik ta' 700 miljun euro favur aktar spazji miftuħa u ġonna pubbliċi fil-qalba tal-irħula Maltin f'Malta u Għawdex. Tul din l-intervista Dr. Bela rrimarkat ukoll il-proposti li poġġa qudiem il-Partit Laburista fosthom dawk li joqtu tfal u lajnuna sabiex ikomplu bil-vjaġġ edukattiv tagħhom. E kif tul l-intervista bdiet tingħata ħarsa lejn din il-kampanja elettorali, Dr. Bela tenniet kif il-messaġġ tal-Partit Laburista dak ta' Malta flimkien huwa messaġġ favur laqda bejn kulħadd, da speċjalment fi żmien fejn pajjiżna affaċċja diversi sfidi u affaċċjhom b'rasu mollija. Importanti illi nhar is-Sibt immorru nivvutaw ejjew niftakru fil-kisbiet li għamilna u nħarsu lejn il-futur. Il-futur li se jkun sabiħ bil-proposti li ressaqna bħala partit. Kunu magħna nhar is-Sibt morru ivvutaw kmieni u vvutaw lill kandidati kollha tal-Partit Laburista.